Tajjeb, illum 10 ta' Marzu, ir-Rabaħat tar-Randan, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Sant'Andrija f'Ħalluqa, immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra il-Kappillan Dun Michael Zammit u l-Kleru tal-Parroċċa. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin niċċelebraw ir-Rabaħat tar-Randan qegħdin f'mument importanti da din il-mixja li tħejjina mill-qrib għall-ġimgħa mqazza, il-ġimgħa kbira u lejt tal-Mulej. Illum din il-waqfa ta' ferħ irridu nfakru lil nfusna li Alla iħobbna tassew u li qudiem il-maħfra tiegħu id-nubiet tagħna, id-djufija tagħna idubu, jinħallu, jgħibu. Imma rridu nafdaw fih. U hekk nagħmlu fil-bidu ta' din il-quddiesa. Narfu ħtijietna, imma b'fiduċja kbira fil-ħiena tiegħu nintelqu fidejh, fidej tajbin. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla jint b'mod tal-għaġeb treġġa' tħabbeb miegħek lill-bniedem permezz tal-verb tiegħek. Għamel il-poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira u fidi mħeġġa biex jiċċelebra il-festa solenni tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Araw, għad jiġi żmien, oraklu tal-Mulej, meta jien nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael u dar Ġuda, mhux bħal patt li għamilt ma' missirijiethom fi żmien meta qbadthom minn idejhom biex ħriġthom mill-art tal-Eġittu, il-patt tiegħi li huma kisru għalkemm jien kont l-arus tagħhom, oraklu tal-Mulej. Imma dan ikun il-patt li qed nagħmel ma' dar Iżrael. Wara dawk il-jiem, oraklu tal-Mulej, inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom. U jien inkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Ma jgħallmux iżjed lil xulxin u ħadd ma jgħid lil ħuħ għaraf lill-Mulej, għax il-kol kemm huma ikunu jafuni miż-żgħir sal-kbir, oraklu tal-Mulej, għax jien naħfrilhom ħżunithom u ħtijithom ma niftakarhomx aktar. Il-kelma tal-Mulej. Oħloq fija qalb safja u Alla. Flimkien, oħloq fija qalb safja u Alla. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħlina tiegħek, ħassa ħtijieti, għassinni konni meħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien, oħloq fija qalb safja u Alla. Oħloq fija qalb safja u Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija, la twarrabnix minn quddiemek, neħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Flimkien qalb safja u Alla. Rod li lena ta' salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbini wettaqni lil midinbin nagħlem triqatek u l-ħatjin jerġgħu lura lejk. Flimkien, oħloq fija qalb safja u Alla. Qari mill-Ittra San Pawlu Apostolu l-Efesin. Ħuti, Alla għani fi ħnina tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li bija ħabna. Meta aħna konna mejta minħabba fid-dnubietna, tana ħajja ġdida flimkien ma' Kristu, bi grazzja intom salvi. Qajjimna miegħu u qiegħdna fi smewwiet ma' Kristu Ġesu biex juri fi żminijiet li ġejjin lana bla qis ta' grazzja tiegħu bitjiba li wera magħna fi Kristu Ġesu. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi u dan mhux bis-saħħa tagħkom, imma b'don ta' Alla, mhux blopri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjinna minn qabel li għandna nagħmlu. Il-kelma tal-Mulej, roddu ħajl lil Alla. Alla jekk ħaf lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem.
biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa kkundannat għax m'emminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja, imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. Ġesu jibda b'tixbieħa għażiża ħafna lina f'dawn il-jiem tar-Randan, meta fid-djar tagħna, fis-soċjetajiet kulturali fil-armoniċi tagħna, fl-ambjenti tagħna, nerfgħu ixbieħa sabiħa għażiża tas-salib. Hija tradizzjoni sabiħa li kull Randan timlini faraġ kbir u hija espressjoni mhux biss kulturali imma tal-imħabba li aħna għandna lejn Ġesu li ta' ħajtu għalina. Kif Mosè refa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem. Din il-kelma Ġesu jgħidha lil wieħed mill-orrief tal-liġi lil Nikodemu. Nikodemu kien bniedem rett, kellu kurżità kbira jkun jaf lil Ġesu u t-tagħlim tiegħu. U f'dan l-ewwel laqgħa ta' Ġesu ma' Nikodemu li ssir bil-lejl, il-mulej jispjegalu l-missjoni tiegħu. Aħna nerġgħu niltaqgħu ma' Nikodemu fil-ġimgħa l-kbira meta imsieħeb ma' Ġuseppi ta' Arimatea jitlob lil Pilatu biex jafdalhom il-ġisem mejjed ta' Ġesu. Biex il-ġisem mejjed ta' Ġesu ma jingħatax bikel lill-annimali u t-tjur salvaġġi bħalma kien jispiċċa bniedem msallab imma jkollu difna dinjituża. Nikodemu allura huwa wieħed minn dawk il-personaġġi li nsibu anke fil-pageants li nagħmlu fil-ġimgħa l-kbira. Imma l-ewwel laqgħa ta' Nikodemu ma' Ġesu hija proprju din li qed nisimgħu silta minnha fil-Vanġelu llum u Ġesu jirreferi għal narrattiva storja fit-Testament l-Antik fi żmien Mosè. Il-poplu qiegħed fid-deżert, igerger bħalma nagħmlu aħna wkoll, hemm minnhom jiltaqa' ma' srieb velenużi l-poplu li jibdew joqtlu n-nies bil-velenu tagħhom. U Mosè jidħol fi kriżi kbira, jitlob l-għajnuna ta' Alla. U Alla jagħtih sinjal ta' fejqan. Jgħidlu għamel serb ġbieħa ta' serb tal-bronż, erfaħħa fuq għowda u kull min iħares lejn din iġbija tas-serb tal-bronż wara li jingidem ifieq. Ġesu qed jagħmel riferiment għal dan l-inċident fl-istorja ta' Mosè u tal-poplu ludi u ħireġ mill-Eġittu. Kif Mosè refa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem.
Is-serb tal-bronz fi żmien Mosè kien sinjal ta' fejqan. Kien sinjal ta' ħelsien. Ġesu qed jippreżenta lilu nnifsu merfuħ fuq is-salib bħala sinjal ta' fejqan. Xi jfisser dan? Trid tifhem il-qawwa li tfejjaq tas-salib? Nimmaġinak li għandek diffikultà biex taħfer lil xi ħadd. Ħares lejn Ġesu merfuħ fuq is-salib. U tisma' lil Ġesu jgħid aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Inti forsi qed tiddubita jekk għandekx post tibbukjat il-ġenna. Tgħid li jiena ħammur il-ġenna Fader, jiena tliftu l-biljett. L-ewwel nett anke jekk tlift il-biljett il-post merfuħ. It-tieni meta jiġrilek hekk ħares lil Ġesu msallab u ftakar il-kelma li qal lil ħalliel it-tajjeb. Tassew ngħidlek illum stess tkun il-ġenna miegħi. Inti jista' jkun li meta titlob lill-Madonna Addolorata tgħidilha Madonna Addolorata, kun int l-om tiegħi. Tħares lejn Ġesu imsallab u tiftakar fil-kelma li qal mara hawn ibnek, hawn ommok. Jista' jkun li fil-momenti tal-ħajja aħna nħossuna abbandonati minn kulħadd. U nħarsu lejn Ġesu msallab merfuħ il-fuq u jfejjaq is-solitudni tagħna bis-solitudni li ħass fuq is-salib. Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex tlatni. U l-istedina tagħna hija li aħna nintelqu f'idejn il-Missier bit-talba li Ġesu stess jgħid fuq is-salib. Fidejk jinnerħi ruħi. B'xi mod din hija l-fidi li sassalvana l-aħwa. Din hija l-fidi li qed jistedinna liha Ġesu wkoll fil-Vanġelu. U jfakkarna talima li hemm bżonn niftakruha dejjem. Alla hekk ħabb id-dinja li tal l-ibnu l-waħdini. U bħalma jgħid l-Apostlu missierna meta tagħna lill-ibnu miegħu tagħna kollox. Flotja tal-iben Alla l-Missier jagħtina dak kollu li għandna bżonn. Jagħtina kollox. Għaliex biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Mela lan tagħna huwa f'dan ir-randan li jgħinna niskopru is-sbuħija tas-salvazzjoni, tal-ħelsien, tal-fejqan. Ta' dak li llum bi kliem modern insejħulu il-well-being. Mhux din il-ħajja biss, imma fid-destin aħħari etern li jistennina. Il-mulej ma ġiex biex jibda jfajjar left, right and center, ma ġiex biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Imma fl-istess ħin, waqt li qed jagħtina dan iċ-ċans, qed jagħmlilna din il-proposta, ikellimna wkoll fuq ir-responsabilità tagħna. U b'xi mod qed jgħidilna jiena bl-imħabba tiegħi ma nneħħilekx il-libertà li għandek li tgħidli le. U Ġesu hawnhekk idaħħal xbija oħra tad-dawl u dlam. U jgħid jiena ġejt dawl fid-dinja, imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl. Hija kwistjoni tal-imħabba tagħna. Aħna xi nħobbu li żjed? Id-dawl li hu Ġesu jew id-dlam tal-egoiżmu, tal-vjolenza, tar-rabja, tal-vendetta. Huma mħabbiet waħda li tibnik
u l-oħra li tkisrek. Il-mulej ma jneħħilekx il-libertà tiegħek taħżel. Qed ifakrek li mbagħad l-għażliet li tagħmel se jimmarkawk f'din il-ħajja u għal dejjem. Imma issa ġie biex jgħinek tażel id-dawl u tħadnu. Min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl. U dan huwa li se niċċelebraw fil-vġieli tal-Għid, l-għada tal-ġimgħa kbira, biex xemat jixelu f'idejna fil-lejl qaddis tal-Għid se nifirħu b'Ġesu li huwa d-dawl. Ix-xema hija sinjal tad-dawl ta' Kristu. U waqt li nġeddu l-wedid tal-Magħmudija fit-tmiem din il-mixja tar-Randan, aħna nagħmlu għażla jew inġedduha li nersqu lejn id-dawl. Aħna nafu li l-għażla hija f'idejna. Ġesu ma ġiex biex jikkundanna, imma biex jurina kemm iħobbna biex jagħti ħajtu għalina. Biex merfuh fuq is-salib ikun ta' fejqan għalina. L-istedina tiegħu hija ċara. Ejjew nilqgħuha. Ejjew nersqu lejn id-dawl. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini t'Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-emin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu mejju mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra tan-nubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu li aħna winħarsu lejn Ġesu kurċifiss minnu nieħdu fejqan, dawl u faraġġ. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, ma speċjali kull fejn hemm il-gwerra, l-inkwiet, l-inġustizzji. U nitolbu b'mod partikolari għall-Ukrajina, għall-Palestina, għas-Sudan, tant ambjenti oħra fid-dinja fejn hemm il-ġlied u l-kefrija tal-bnedmin. Nitolbu. Nitolbu biex f'dan ir-Randan imqaddes aħna nersqu lejn id-dawl fis-sagrament tal-qrar u li fil-lejt qaddis aħna nġeddu
l-għażla tagħna ta' dak kollu sabiħ, veru u dawl fil-ħajja. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. U niftakru wkoll fħutna mill-Iżlam li illum jibdew ir-Ramadan tagħhom biex bejnietna jkun hemm dejjem spiritu ta' kooperazzjoni u ta' paċi. Nitolbu. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Ommok, Marja Dolorata, li tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kullu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox.
bil-fer ta' qalbna mulej nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem. Miċ-ċokontana nitolbuk il-grazzja li nqimuh b'fidi sħiħa u nofrulek kif jixra bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa b'xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inta kull sena lill-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnattfu fluħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex b'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intellu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek ninġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk nagħmlu offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġli Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mod speċjali Sant'Andrija u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-sbawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina.
La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebon ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apposti tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrit fija int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġism. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu biet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifri.
U Alla inti ddawwal lil kull bniedem li jiġi fid-dinja. Dawwal il-qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna dak biss li jogħġob lilek. Bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja lill-kappellan, lill-parroċċa kollha, għas Sant'Andrija Ħalluqa, lill-kleru, lill-kor. Ħadd pjaċir ħafna wkoll nara komunità miġbura, żgħażagħ, tant għaqdiet u anke dawk it-tfal li qed iħejjew biex jagħmlu l-preċett u telgħu biex għalkemm ma jistgħux jirċievu l-Ġesu jirċievu l-barka tas-saċerdot. Tkun ħaġa sabiħa li indarru l-tfal tagħna jersqu lejn is-saċerdot u mbagħad jixxenqu bħalma nixxenqu l-koll biex inkunu nistgħu nirċievu l-Ġesu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. fit-tmiem il-quddiesa tal-lum mill-Knisja Parrokjali ta' Sant'Andrija f'Ħalluqa li bdiet tinbena fl-1945 wara li ġġarfet fil-gwerra. Ħalluqa sar parroċċa fl-1634 u d-devozzjoni lejn Sant'Andrija tmur lura mill-inqas għas-seklu 14. Grazzi tal-li naqadtu magħna, nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.